Mill-10 ta' Marzu l-Gvern beda mill-ewwel bil-ħidma tiegħu sabiex iwettaq il-programm elettorali li ngħata l-fiduċja assoluta mill-poplu Malti fl-elezzjoni ġenerali. Fis-16 ta' Lulju fil-Parlament għaddiet il-liġi tal-whistleblower, liġi li permezz tagħha l-Gvern saħħaħ il-ġlieda tiegħu favur tmexxija nadifa. Barra minn hekk sa mill-bidu tal-leġislatura l-Gvern Laburista ħaseb biex ineħħi l-preskrizzjoni minn fuq reati ta' korruzzjoni li jinvolvu lil politiċi. Matul is-sajf spikkat il-problema tal-immigrazzjoni. Apparti l-influss qawwi ta' immigranti li daħlu f'pajjiżna wieħed ma jistax jinsa traċedja ta' 11 Ottubru. Dakinhar dgħajsa li kienet qed iġġorr 147 immigrant erqed bejn Malta u Sqalija. Kien bis-saħħa tal-Forzi Armati ta' Malta li bosta mill-immigranti rnexxilhom isalvaw filwaqt li oħrajn fosthom tfal tilfu ħajjithom. Quddiem din it-traċedja l-Prim Ministru Joseph Muscat kompla dej bil-pożizzjoni jibsa tiegħu mal-Unjoni Ewropea u saħaq fuq il-ħtiġa ta' azzjoni konkreta biex l-immigrazzjoni ma teqpax bis-suġġett imsemmi fuq id-dokumenti. Fis-Summit Ewropew fl-20 ta' Diċembru, il-Prim Ministru Joseph Muscat irnexxielu jwassal biex l-Unjoni Ewropea tintrabat li twettaq 38 proposta mresqa mit-Task Force Mediterranja dwar l-immigrazzjoni illegali. Kollox għal din il-ħidma mit-Task Force ġew allokati 7.8 miljun euro. F'Novembru li għadda l-Gvern preżenta l-budget tas-sena 2014, budget li huwa mirat għal familji bit-tema Malta aktar ġusta, Malta aktar b'saħħitha. Fost il-proposti mħabbra l-budget tas-sena 2014 hemm iż-żieda tal-istipendji għall-istudenti kif ukoll is-servizz ta' Child Care Centers b'xejn. L-allowance li tingħata tfal b'diżabilità se titla l-20 euro fil-ġimgħa. Kif ukoll li minn Marzu 2014, il-kontijiet tad-dawl se jorħsu b'medja ta' 25% u tal-ilma b'5%. Dawn il-miżuri jkomplu jikkumplementaw il-pjan ta' enerġija li fassar il-Gvern fejn minn barra li l-prezzijiet jorħsu jinżammu stabbli tingħata importanza lill-enerġija alternattiva waqt li jinbena l-impjant fejn l-elettriku jkun ġenerat bil-gass biex tkun assigurata arja aktar nadifa. Dan il-pjan ġie kritikat mill-Partit Nazzjonalista fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kien isejjaħlu l-gimmick tal-millenju. Għatlek Ramona, għatlek dan huwa il-gimmick tal-millenju. U l-eks-Ministru tal-Finanzi isejjaħlu Alice in Wonderland. U għed jitħaq bin-nies u jgħidilhom li hu għandu l-maġika u għalhekk sejjaħlu dal-proġett Alice in Wonderland. Matul dawn id-9 xhur, il-Gvern ħadem sabiex f'soċjetà Maltija kulħadd ikun ugwali u jikseb l-istess drittijiet. Dan għamlu permezz tal-abbozz tal-liġi tal-Unjoni Ċivili li għaddiet mill-Parlament fil-11 ta' Diċembru. Liġi mirata biex koppji omosessuali jiksbu drittijiet u libertajiet ċivili. Biex aktar investiment jiġi attirat lejn pajjiżna, l-Gvern nida programm ta' ċittadinanza b'investiment. Programm immirat li jkollu potenzjal ta' biljun euro lejn pajjiżna, dan il-programm se jagħlaq malli ntlaħqu l-1800 ta' applikazzjoni. Tmiem l-aħħar tas-sena ġiet timbrat ukoll bit-tmiem tal-kumpanija Riva li ħadet ħsieb it-trasport pubbliku f'pajjiżna l dawn l-aħħar sentejn. Minn dan ix-xahar it-trasport pubbliku se jitmexxa minn kumpanija li se jwaqqaf il-Gvern sakemm toħroġ sejħat espressjoni t'interess biex jinstab operatur alternattiv għall-Arriva. Il-Gvern wasal għal din id-deċiżjoni wara li sar proċess ta' konsultazzjoni minn dawk involuti u wara li kkunsidra l-ilmenti kontinwi tal-pubbliku dwar servizz nieqes minn rotot adekwati minn bendi basis mhux adattati għat-toroq tagħna u minn ineffiċjenza fis-servizz ġenerali. Matul is-sena l għaddiet il-Gvern ħaseb ukoll biex jimdew bosta proċessi bilan li jiżdiedu l-impjiegi, jiżdied l-investiment, tikber l-ekonomija u jissaħħu trasparenza u l-kontabilità.